Il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono qalet li l-istħarriġ ta' repetizzjoni l-Istat tan-Nazzjon jiftaħ għajnejn ħafna u jagħti diversi tweġibiet iżda jagħti wkoll lok għal aktar mistoqsijiet dwar il-multikulturaliżmu staqsiet jekk il-Maltin mhumiex lesti li jagħmlu huma dawk ix-xogħlijiet li l-pajjiż qed idur fuq l-għajnuna tal-barranin biex isiru. Fl-eluq tal-konferenza l-Istat tan-Nazzjon, il-President Spiteri de Bono qalet li fil-pajjiż hemm ċerta affluenza li ġiet mill-ftuħ fl-edukazzjoni għall-poplu għal uliet il-ħaddiem minn gvernijiet diversi. Żiedet li hemm anke l-kontribut tal-unions u ċertu pagi jolew. Bir-riżultat li tfal tagħna mhumiex iħarsu lejn setturi li ma jagħtuhomx ċertu livell tal-ħajja. Jekk kieni l-ekonomija provdiet ix-xogħol u provdiet ċerta tip ta' xogħol li julidna illum iħossu li huwa below them. Għax dik il-verità u mhuwiex qed ngħid dan b'xi mod ta' snobiżmu, ir-realtà tal-fatti. Dawna imma jippretendu illi da x-xogħol jibqa' jsejr. U minn min irid isejr? Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-pajjiż ra tkabbir ekonomiku bla preċedent u ħafna familji jħossuhom fil-klassi medja. Qalli bħal kull ħaġa oħra fil-ħajja dak li jkun jibdel il-prijoritajiet tiegħu minn żmien għal żmien. U llum il-prijoritajiet tal-maġġoranza tal-poplu tinsab f'aktar ħin ta' kwalità mal-familji f'livell tas-servizz tal-edukazzjoni li huwa wieħed li dejjem irid jibqa' tiel aktar il fuq fis-saħħa pubblika u f'ambjent aħjar. Għalli l-pajjiż jinsab fuq sisin sodi u llum qegħdin narfu li dan mhux biżżejjed, imma l-ekonomija hija għodda importanti biex jintlaħaq l-anaħħari ta' soċjetà li permezz tagħha ngħixu bl-aħjar mod possibbli. Elenka numru ta' soluzzjonijiet fosthom li l-pajjiż jiffoka fuq dawk in-niċeġġ ekonomiċi li jħallu l-inqas impatt fuq l-infrastruttura tal-pajjiż bħas-servizzi finanzjarji, il-gaming, l-ekonomija diġitali, l-artificial intelligence, kif ukoll ir-robotika. Semma wkoll li l-ekonomija ċirkolari għandha tkun il-bażi fuq ix tinbena l-ekonomija u l-ħtieġa li tiżdied il-produttività u l-ħiliet tal-ħaddiema Maltin biex ikunu huma li jaħtfu l-aqwa opportunitajiet li qed jiġġenera s-suq tax-xogħol. Id-deputat Claudette Buttigieg waslet il-ħsibijiet tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Gregg li kien ma jiflaħx u ma setax jattendi. Qalet li l-Partit Nazzjonalista ilu jgħid li l-modell ekonomiku għandu bżonn aktar attenzjoni u dan huwa aktar importanti fl-isfond tal-aħbar li l-pajjiż se jibda jaffaċċja proċeduri ta' deficit eċċessiv. Żiedet li fil-waqt li l-infiq fi żmien il-pandemija kien ġustifikat, il-Partit Nazzjonalista jikkundanna l-infiq bla rażan fil-korruzzjoni għaliex minflok il-flus setgħu intużaw fi proġetti ta' fejda għall poplu Malti u Awċi kollu. Qalet li fil-miżuri korrettivi l-Gvern irid jiżgura li ma tinqatax l-għajnuna lil min għandu bżonn filwaqt li rremarkat li minflok pjan fit-tul il-pajjiż se jkollu jara kif se jinqala minn proċedura ta' deficit eċċessiv u dan wara 3 snin li nqala minn fuq il-lista l-griża. Ħeġġet għal aktar investiment fl-enerġija rinnovabbli, f'aktar ħarsin tal-ambjent u f'investiment akbar fl-edukazzjoni filwaqt li fakret li l-ġejjieni jiddependi fuq għażliet li jsiru llum.